F'seduta speċjali fil-Parlament, il-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz stenna li jinsab konvint li l-iżgħar stat membru kapaċi jieħu fideh il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. I don't know how much times today asked, is it possible for a small member state, for the smallest member state of the European Union to manage the presidency? My answer is yes. Fil-laqa mal-konferenza tal-Presidenti tal-Parlament Ewropew, Schulz irrikonoxxa l-impenn li qed juri pajjiżna lejn il-Presidenza fi żmien meta l-Ewropa għaddejja minn taqlib politiku. I never in my term in the European Parliament was invited to a plenary session, more or less a plenary session at the beginning of a presidency. This is a good signal, a symbol that you are committed. Schulz tkellem dwar l-isforzi li dejjem għamlet Malta brabta mal-immigrazzjoni u saħaq li pajjiżna kien diġà qed jirċievi eluf ta' immigranti fih dan u meta l-Ewropa kienet għadha mhux tagħti attenzjoni partikolari lil din il-kwistjoni. Schulz indirizza wkoll il-Parlament f'isem il-mexxejja tal-forzi politiċi fil-Parlament Ewropew li akkumpanjawh tul iż-żjara f'pajjiżna. Huwa kellu messaġġ ewlieni fejn appella l-għaqda nazzjonali f'mument meta pajjiżna se jkollu rwol importanti x'jaqdi fl-Unjoni Ewropea. Intant għalaq din is-sessjoni parlamentari speċjali il-Prim Ministru Joseph Muscat li qal li tul il-Presidenza Malta se tkun kapaċi tadotta politika innovattiva. Nemmnu li minkejja aħna l-iżgħar stat membru kapaċi illi nieħdu d-deċiżjonijiet u kapaċi illi iva nadottaw politika anke jekk ma tkunx politika li tkun mainstream f'pajjiżi oħra, mhux noqogħdu nistennew li ħadd ieħor jagħmel xi ħaġa biex aħna noqogħdu nikkupjawha. Il-Prim Ministru enfasizza fuq il-bżonn li jsir progress fil-qasam tal-immigrazzjoni, spjega kif l-ewwel żerrija ntefet fil-Valletta Summit u semma l-bżonn ta' pjan ta' għajnuna għall-Afrika. Bit-tajjeb u l-ħażin bħalissa hemm pjan li għadu qed iżomm fil-wiċċ huwa dak mat-Turkija. Mal-Afrika jeħtieġ ikollna xi ħaġa simili biex nindirizzaw il-kriżi umanitarja, sostna Joseph Muscat.